matul il-logħba avversari ferm ħafna iktar ikkwotati minna rankjati n-numru 53 fil-klassifika tal-FIFA unek qed naraw l-diversi azzjonijiet ta' din il-logħba qed naraw il-highlights kemm tal-ewwel taqsima kif ukoll tat-tieni 45 minuta nibdejna biex naraw l-azzjonijiet ta' l-ewwel taqsima. Tim Armen li huwa n-numru 53 fid-dinja kontra Malta li jinsabu il-mija u 39. Qed naraw azzjoni xxutt li għadda ftit qol imbagħad kien azzjoni tajba min-naħa tal-Malti, azzjoni personali hawnhekk ta' Rodrik Briffa dar tajjeb u mbagħad kien hemm il-konklużjoni tiegħu illi spiċċat salvata mill-goalkeeper Kasparov eżattament fil-15 il-minuta tal-logħba. Komplu l-azzjonijiet din id-darba min-naħa tal-Armeni, konna azzjoni waħda wara l-oħra. Ix-xutt li għaddi ftit li mill-assa divisa mill-goalkeeper Hog, ix-xutt min-naħa tal-plejer Marcos Pizzelli illi għadda ftit oli. Jerġu kunu l-Armeni insidjużi b'azzjoni oħra din id-darba jkun hemm finta min-naħa tal-aħjar plejer fl-opinjoni tiegħi tagħhom Mozizjan u l-konklużjoni tal-plejer Arepatjan b'dan il-plejer inkwadrat bħalissa illi għaddi ħakek mal-lasta il-wifqa biex bekkellhom ċans ta' jafawnek l-Armeni illi jmorru fil-vantaġġ. Hawnhekk inkwadratura tal-partitarji Armeni f'iżjedhom nazzjonali u dejn hija azzjoni oħra tajba x-xutt min-naħa tal-plejer Mkhitaryan illi Hog salva mal-art biex imbagħad kellna azzjoni tajba oħra min-naħa tal-Malti ballum il-logħob fuq Bogdanovic jipprova jitfa' cross annos id-direzzjoni ta' Michael Mifsud il-ballun jiġi devjat f'corner però mill-plejer Makoyan biex bekk azzjoni oħra offensiva min-naħa tat-tim Malti sfumat fix-xejn. Aktar azzjonijiet fil-fatt hawnhekk qed naraw l-istruzzjonijiet min-naħa ta' Pietro Gedin din kienet l-aħjar azzjoni tal-ewwel taqsim minnha tal-Armeni ix-xutt b'saħħtu hemmhekk il ħabat mal-lasta l-wifqa salvat minn Hog imbagħad ikun Alex Muscat illi tajr qabad qabel il-ballun seta' jaqbeż il-linja fatali hemmhekk kellna xutt ta' Pizzelli li ħabat mal-lasta l-wifqa. Hawnhekk kien hawnlajt tal-penalty minnaħa ta' Michael Mifsud fuq cross ta' Andrew Cohen però ma tantx li kien hemm kuntatt mill-plejer Armen Makoyan. U din kienet l-aħħar azzjoni ta' l-ewwel taqsima. Hemmhekk qed naraw it-tisfira ta' tmiem l-ewwel 45 minuta Malta xejn Armenja xejn fi tmiem l-ewwel perjodu. U mbagħad hawnhekk qed naraw l-istruzzjonijiet li beda jagħti il-coach Vardan Minazjan lill-plejer David Manoyan fil-fatt dan il-plejer daħal ftit tal-momenti wara li bdiet it-tieni taqsima. Tieni taqsima li forsi ma kellix azzjonijiet daqskemm kien hemm fl-ewwel 45 minuta. Hawnhekk qed naraw ix-xutt salvat b'żewġ attentati, żewġ tentativi min-naħa ta' Hog, il-konklużjoni kienet ta' Ozbelitz bil-goalkeeper salva mbagħad jerġa' jmur l-ballun ixilu neutralizza qabel seta' jilħaq il-plejer Marcos Pizzelli. Azzjoni oħra min-naħa tal-Armenja hawnhekk kellna xutt fil-baxx minn Mozizjan li salva Hog. Risposta min-naħa tat-tim Malti hemmhekk fejn ixilu jaħrab Michael Mifsud il-cross fid-direzzjoni ta' Andres Kembri iżda kien hemm il-captain Josepian illi nexxielu jantiċipa u jitfa il-ballun il-bot mill-lasta difiża mill-goalkeeper sieħbu Kasparov biex bekk biet il-periklu għat-tim Armen. Għall-Armeni li mbagħad kellhom din l-azzjoni min-naħa tal-plejer li waslet għal gowl tal-vantaġġ il-gowl ta' ir-rebħa rajn hemmhekk lil Mozizjan illi jaħrab lil Luke Dimek jitfa' cross għan-nofs fil-baxx u jkun is-sostitut Artur Sarkizov li jitfa' il-ballun fix-xibka jantiċipa wkoll lil Alex Muscat biex poġġa lill-Armeni dak li kellu jkun il-gowl tar-rebħa għat-tim nazzjonali Armen. Aktar azzjonijiet minn din il-logħba, reazzjoni tat-tim Malti ma kienx daqstant qawwija, hawnhekk qed naraw inkwadratura differenti tal-gowl, hawnhekk kien hemm azzjoni tajba tim Malti. Ħal il-possess tal-ballun Michael Mifsud meta forsi seta' ħalla l-ballun li Andres Kembri li kien f'pożizzjoni ħafna ħeru favur saqajh, però Michael Mifsud tawwa l-ballun u bekk l-azzjoni spiċċat bil-ballun jispiċċa f'idejn il-goalkeeper avversarju. Hemmhekk sejf tajjeb min-naħa tal-goalkeeper Hog fuq Mkhitaryan, hemmhekk free kick mogħti qasir mill-plejer Ozbelitz lejn Mkhitaryan u Hog isalva b'mod stupend minkejja li kien motti b'diversi plejers irnexxielu jara l-ballun u jtir minn tulu biex isalva u bekk jevita lill-Maltin iġarbu il-tieni gowl
U bekk infadal il-ħin ukoll illi l-logħba ma tintemx hemmhekk l-aspirazzjoni tal-Malti jibqgħu hemmhekk però ma t-tisfira finali kif għandna kien assistejna ftit tal-momenti ilu f'dawn il-highlights, ir-riżultat kien dak ta' Malta xejn Armenia 1.